It-traħis fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma se jħallu impatt ekonomiku pożittiv fuq il-prodott gross domestiku, il-konsum u l-impjieg. L-impatt se jkun qawwi għaliex dawn il-flus ġejjin minn barra u allura se jkollhom żieda fil-prodott gross domestiku ta' 0.1%. Il-konsum wara li jiġi ntefaq u jibqa' jdur fil-pajjiż se jiżdied għal 42% żieda fil-konsum. Għandek ukoll effett fuq l-impjieg ta' xi 400 ruħ oħra u għandek ukoll impatt fuq l-esportazzjoni u fuq l-investiment. Barra minn hekk, il-familji se jesperjenzaw żieda fit-dħul tagħhom bis-saħħa ta' dan ir-roħs. Meta mbagħad niġu għall-familji, l-impatt se jkun imqassam iktar fuq il-familji bidħul baxx milli dak ta' dħul għoli. Li ħdimniha b'mod li tkun progressiva. Ġifieri jiġu aġevolati dawk l-iktar fil-bżonn milli dawk l-iktar li jistgħu jaffordjaw. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna spjega kif familja bla tfal bidħul għoli se tesperjenza żieda fit-dħul ta' 0.5% filwaqt li l-istess familja iżda bidħul baxx se tgawdi minn żieda ta' 1%. Min-naħa l-oħra, familja bit-tfal bidħul għoli se tgawdi minn żieda ta' 0.8% filwaqt li l-istess familja bidħul baxx se tigwadanja minn żieda fit-dħul ta' 2.4%. Il-Ministru żied jgħid li l-Partit Laburista qabel l-elezzjoni pjana sew din il-miżura u hija dak li seta' jagħti. Huwa qal ukoll li mhuwiex minnu li l-BWSC u l-Interconnector waħedhom kienu soluzzjoni għat-traħħis. Barra minn hekk, il-Ministru tal-Finanzi spjega li kif il-Gvern preżenti ġie elett kellu qudiemu li l-kontijiet kellhom jolew iżjed biex l-ena Malta ssalva. Għaldaqstant saret ħidma bejn il-Gvern u l-kuntratturi bilan li titnaqqas il-cost of production. Iżjed minn hekk dan it-tnaqqis ma sarx wara medda ta' żmien iżda nġib il-qudiem biex il-konsumatur ikun jista' jibda jgawdi minn issa.